It-tnejn li ġejn Net Television u Net FM se jkunu qed iwasslu xandiriet estensivi u b'ispjegazzjoni dettaljata dwar il-budget 2022 li se jiġi preżentat fil-Parlament. It-tmexxija tal-istazzjonijiet Net ħasbet biex twassal il-produzzjonijiet li jispjegaw il-fatti kollha li joħorġu mill-budget għas-sena d-dieħla bis-sem tal-esperti fl-studios, korpi kostitwiti, opinjonisti u kollegamenti diretti mill-Belt Valletta. U għalhekk il-programmi tagħna se jkunu qed jagħtu l-istampa sħiħa u veritira li lin mill-battuti politiċi tal-Gvern. It-tnejn li ġej se titwassal edizzjoni speċjali tal-programm Net Live fejn wieħed mhux biss jista' jsegwi il-preżentazzjoni tal-budget mill-Ministru tal-Finanzi, iżda wkoll spjegazzjoni real time bil-grafika u bl-għajnuna ta' tim ta' analisti li se jassistu fil-produzzjoni tal-programm. Din ix-xandira speċjali tibda fil-5:30 ta' wara nofsinhar u titwassal ukoll fuq Net FM. Eżatt wara l-budget, Net News se jkun qed jispjega d-dettalji b'servizzi tal-aħbarijiet u analiżi ta' diversi miżuri u anke dak kollu li ma jintqalx mill-Ministru Karwana. Mal-ewwel insegwu wkoll ir-reazzjonijiet tal-unions. Ix-xandira ta' tnejn fuq Net Television u Net FM se tinkludi wkoll l-ewwel kummenti mill-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech eżatt wara l-preżentazzjoni tal-budget 2022 bil-programm Net Live ikompli b'diskussjoni fl-istudios. Bla dubju, anke sit netnews.com.mt se joffri l-istess servizz lil dawk kollha li jkunu qed isegwu l-aġġornamenti fuq l-internet. L-għada tal-budget tkompli l-analiżi fil-programm Net AM fil-waqt li l-gazzetti, n-Nazzjon u l-Mument fil-ġimgħa tal-budget ikunu qed iwasslu servizz b'ritratti u artikli li jispjegaw id-dettalji u l-miżuri kollha. Ix-xandiri speċjali ikomplu t-tnejn 18 ta' Ottubru fejn Net Television u Net FM ixandru diskors tal-kap tal-Oppożizzjoni Bernard Grech bħala replika għal budget. Anke dakinhar tixxandar edizzjoni speċjali ta' Net Live.